kelli telespettatriċi li vera ħolqitli kurzità għaliex din kienet carer f'perjodu ta' snin għal 7 snin, kienet tuħu allowance ta' xi 110 euro jekk ma nisbaljax. Issa waslet tal-pensjoni u sabet li dawn is-7 snin huma nieqsa mill-parti mill-gap tal-pensjoni tagħha. Eżattament. Bonġu. Nawguralkom kollha. Fil-verità, il-carers allowances u l-increase carers allowance kif nafu għallum, nafuhom wara riforma li daħlet fl-2017. Ġifieri kważi 6 snin ilu. Storikament kienet teżisti l-pensjoni tal-wens u kienet teżisti dik li ngħidu la social assistance carers li dawn ġew abolished u imbagħad daħlet ir-riforma tal-carers, tal-allowances għal-carers. Fil-verità, kien hemm perjodu fejn il-persuni qabel il-riforma qabel l-2017 u anke qabel l-2013, il-persuni li kienu jieħdu l-pensjoni tal-wens kienu xi perjodi minnhom kienu jieħdu l-kreditu tal-bolla. Jiġifieri waqt li tkun qed tirċievi l-pensjoni tal-wens, kont tieħu il-gvern, kreditu tal-bolla jfisser il-gvern ikun qed iħallaslek il-bolla għal dak il-perjodu li tkun qed tirċievi dik it-tip ta' pensjoni tal-wens, għax hekk konna nsejħula dak iż-żmien. Is-social assistance carers l-istess, imma kien hemm żmien qabel l-2011 illi il-kreditu tal-bolla ma kontx daw il-persuni li kienu jirċivu dawn it-tip ta' pensjoni tal-wens jew social assistance carers ma kontx tieħu kreditu tal-bolla tagħhom waqt li tkun qed tirċievi l-pensjoni tal-wens jew is-social assistance carers. Jista' jkun hemm kien hemm każijiet illi iva f'ċertu perjodu ħadu dak il-kreditu tal-bolla u għalhekk jiena tlabtek l-ID card tal-persuna sabiex inkun nista' niċċekkja għal liema perjodu kien. Imma meta daħlet ir-riforma fl-2017 da kollu ħadna ħsiebu. Ir-riforma irreplacjat, ġifieri il-carers allowance u l-increase carers allowance irreplacjaw il-pensjoni tal-wens u irreplacjaw is-social assistance carers. Qabel pereżempju l-pensjoni tal-wens kienet titħallas biss meta carer ikun qed jieħu ħsieb persuna pazjent li jiġi minnu relative imma jrid ikun bedridden jew wheelchair bound biss. Fil-verità kull ma kellna ftit persuni joħduha din it-tip ta' pensjoni tal-wens. Allura, ir-riformat dan ukoll. U l-increase carers allowance daħlet sabiex tkun qiegħda tirrigwardja pazjenti li huma ta' high dependency, dipendenza għolja. Il-carers allowance daħlet sabiex il-carer ikun jista' jieħu pagament li jkun qed jieħu ħsieb pazjent relativ ukoll u li jgħixu taħt l-istess saqaf imma jkollu dipendenza medja. Fil-verità, dawn il-pazjent jiġi assessjat medikament fuq dak li ngħidulu Bartel Index jew inkella Mini-Mental State Examination. U minn dawk iż-żewġ questionnaires mediċi, il-bord multidisciplinarju, għax tajjeb illi ngħidu il-bord multidisciplinarju imur jagħmel viżita għand il-persuna, ġifieri għand il-carer u għand il-pazjent, toħroġ jekk il-persuna, il-pazjent huwiex ta' dipendenza għolja jew inkella huwiex ta' dipendenza medja. U minn hemmhekk il-qudiem bdew jiżdiedu il-beneficjarji ta' dawn iż-żewġ allowances li qegħdin ngħidu irreplacejaw il-pensjoni tal-wens u s-social assistance carers. F'dak il-każ wara l-viżita dawn iż-żewġ allowances fejn qabel kienu means tested illum il-ġurnata daw l-allowances mhumiex means tested, assolutament m'hemm l-ebda element ta' means test fuqhom. Kif iżur il-multidisciplinary board, il-board multidisciplinarju lill-pazjent u lill-carer f'dik id-dar fejn ikunu qegħdin jgħixu u jissottomettu dan, anzi jamministraw dan il-Bartel Index jew il-Mini-Mental State Examination, hemmhekk imbagħad il-każ jerġa' jiġi lura d-dipartiment u d-dipartiment iħallas jew le skont jgħidlu l-board multidisciplinarju. Tajjeb illi ngħidu illi permezz ta' din ir-riforma żdiedu ħafna il-beneficjarji. Illum qegħdin ngħidu mhux 90 jew 100, illum qegħdin ngħidu aktar minn 1000 ruħ qegħdin jirċievu dawn it-tip ta' allowances li jippermettew illi aktar anzjani jgħixu fil-komunità fl-istess ħin minħabba li hemm carers li qegħdin li huma relatives tagħhom li qegħdin jieħdu ħsiebhom.
Tajjeb ngħidu wkoll illi kull min ikun qed jirċievi l-allowance għal carers jew l-increase carers allowance jekk jissodisfaw ċertu average ta' kontribuzzjonijiet jibdew jirċievu il-kreditu tal-bolla wkoll. Jibdew jirċievu l-kreditu tal-bolla wkoll. Sal-2022 rrid tissodisfa average ta' 20 kontribuzzjoni waqt il-ħajja lavorattiva tiegħek sabiex tieħu il-kreditu tal-bolla, l-bolla jħallas ilek il-gvern, imma minn dis-sena permezz ta' budget measure dak l-average ta' 20 niżel għal 15. Ġifieri aktar nies se jkunu qegħdin jieħdu dik li ngħidula il-bolla titħallas lek mill-gvern. Barra minn hekk li ġara huwa illi permezz ta' miżura l-2023, miżura tal-budget, anka minn ma jissodisfax l-average ta' 15, xorta se jkollu massimu ta' 4 snin kreditu tal-bolla sabiex ma jitnaqsulux meta jasal għal pensjoni. Mela, fil-każ ta' din is-sinjura li għamlet kuntat miegħi fil-fatt, hija għadha taħdem. Għalissa għadha taħdem. X'jiġri f'każ li se jkollha daw 7 snin nieqsa, tkun tista' tħares lura u tħallashom? Prosit, mela. Illum il-ġurnata permezz ta' budget measures suċċessivi, meta persuna tilħaq l-età ta' 59 sena, tkun tista' tħallas il-bolol sa massimu ta' 5 snin blura jekk tkun qed taħdem ta' 59 sena. Jekk tkun persuna bl-invalidità kif tilħaq l-età ta' 59 sena ukoll tista' titlob li tħallas sa massimu ta' 5 snin blura bħala kontribuzzjonijiet. Minn din is-sena kull min ikun qiegħed fuq il-carers allowance jew l-increase carers allowance kif jilħaq id-59 sena jista' jitlob li jħallas ukoll sa massimu ta' 5 snin kontribuzzjonijiet. Da dejjem isir. Eżattament, da dejjem isir sabiex il-persuna tkun tista' tinvesti fil-pensjoni futura tagħha. Tajjeb, hekk nispera li rispondejna anke din is-sinjura, ħanibdew nduru l-SMS li rċevejna li kienu ħafna. Nfakkarkom meta tibatu SMS ibatu anke n-numru tal-karta tal-identità biex inkunu nistgħu niġu risposta definittiva xaħat għalinna jekk tidħol tgħix f'home tal-irtirar titlifhom il-benefiċċji tas-Senior Citizens Grant, jiġifieri dawk idħul ta' 300 euro, tawna n-numru tal-karta tal-identità. Ħanaraw x'ħajjejden ħanfisser daqsxejn is-Senior Citizens Grant u kif ukoll id-Deficiency Contributory Bonus għax jista' jkun hemm nies barra li igerfxuhom. Is-Senior Citizens Grant tirċevija hekk kif talħaq l-età ta' 75 sena. Ħallas bolla u ma ħallasx. Ġifieri dik ħaqilu kulħadd kull min jilħaq l-età ta' 75 sena. Iżda jekk inti tkun qiegħed f'home tal-gvern, hemmhekk is-Senior Citizens Grant ma titħallas. Kull min qiegħed jgħix fil-komunità u kull min qiegħed jgħix f'home li jħallasa hu personali. Hemmhekk titħallas il-300 euro hekk kif il-persuna tilħaq il-75 sena. Kif il-persuna tilħaq 80 sena dawk il-300 euro jitrasformaw f'400 euro. Issa ħandur fuq id-Deficiency Contributory Bonus. Id-Deficiency Contributory Bonus huwa dak il-bonus li jitħallas lil dawk il-persuni li għandhom bolol imħallsin ikunu laħqu l-età pensjonabbli tagħhom iżda ma bil-bolol li għandhom imħallsin m'għandhomx biżżejjed biex jieħdu il-pensjoni tal-bolla li titħallas kull 4 ġimgħat. F'dak il-każ kull min għandu bejn sena u 5 snin kontribuzzjonijiet jitħallas minn dis-sena 450 u kull min għandu iktar minn 5 snin imħallsin bħala bolol. Iżda xorta ma ġiex eliġibbli għal pensjoni li titħallas kull 4 ġimgħat, hemmhekk jitħallas 550. Tajjeb, mela xaħat ieħor jiena nagħlaq 64 sena fil-5 ta' April, twildet fid-59, batuli karta għal dettalji tiegħi u għadni ma rċevejtx il-bonus ta' 450 euro ta' darba fis-sena għax jien xi 3 snin u nofsilu waħalt il-bolol għaltinna minni tatna n-numru tal-karta tal-identità x'tgħidilna dwar. Mela, il-każ tas-sinjura huwa illi jekk m'għandix ovvjament 10 snin kontribuzzjoni timħallsin, mhux se jkollha dritt għal pensjoni kontributorja li titħallas kull 4 ġimgħat. Imma qed tgħid li ħatilħaq l-64 sena f'April li ġej. Li ħatilħaq l-64 sena f'April li ġej minħabba li twildet fil-1959 dik hija l-età pensjonabbli tagħha. Id-dipartiment se jkun qed jaħdmilha mingħajr m'għandha għalfejn tapplika xejn. Dak li għadni kemm fissir ftitilu, id-Deficiency Contributory Bonus. Il-bonus għal dawk li jħallsu bolol imma xorta ma jiġux eliġibbli għal pensjoni. F'dak il-każ, is-senjura se tieħu prorata tagħha u kif hekk kalkulajt jiena ħadd jieħu bewieħed ieħor 335 euro minħabba illi ħatilħaq l-età ta' 64 sena f'April.
dak ħad irċevih ftit wara li tilħaq l-età pensjonabbli tagħha, l-età ta' 64 sena, u mbagħad mis-sena d-dieħla l-450 tibda tirċevihom sħaħ, sakemm ma jkunx hemm żidiet bis-saħħa ta' budget ieħor. Kif qed jgħidilna Sur Cremona se tieħu l-prorata f'dan. Se tieħu prorata din is-sena u kif ikkalkulajt ta' malajr jiena ħadd ikun qed tieħu xi 335 euro. Xi ħadd ieħor tista' plis tgħiduli ta' 65 sena kemm huwa it-top-up ta' 65 sena t-top-up bil-kemm qiegħed bi 17 jew bi 23%? it-tweġibi hija bi 23% u hawnhekk mela u ħanfissirha fil-verità hekk. Mela aħna nafu illi hemm snin differenti skont l-età pensjonabbli tal-persuna. Jiġifieri kull min twieled wara l-età wara s-sena 1962 wara 1962 l-età pensjonabbli tagħhom hija 65. Kull min twieled bejn il-1959 u 1961 l-età pensjonabbli hija 64 u tibqa' nieżel. Kull min twieled qabel l-1952 hemmhekk l-età pensjonabbli hija 61. Allura għandna nies skont is-sena li twildu li l-età pensjonabbli tagħhom hija 62, 63, 64 jew 65. U allura jekk inti jkollok biżżejjed kontribuzzjonijiet imħallsin sa meta tilħaq l-età ta' 61 sena, imma l-età pensjonabbli tiegħek hija 62 sena, hemmhekk tista' tieqaf taħdem ta' 61 sena u tieħu l-pensjoni. Imma tista' tibqa' għaddej taħdem u ta' 62 sena u ma tieħux il-pensjoni, ta' 62 sena tista' tapplika l-pensjoni u tibqa' taħdem. F'dak il-każ tiżdiedlek jekk inti se tieqaf u tuħu l-pensjoni ma tistax tibqa' taħdem. Ma tistax tibqa' taħdem sakemm tilħaq l-età pensjonabbli tiegħek. Jiġifieri jekk l-età pensjonabbli tiegħek hija 65 sena u tieqaf ta' 61 hemmhekk bejn 61 u 65 sena ma tistax taħdem. Tieħu l-pensjoni. Tieħu l-pensjoni. Imma jekk persuna għandha biżżejjed kontribuzzjoni imħallsin. Jiġifieri jew għandha 35 sena bollu l-imħallsin, jew għandha 40 sena bollu l-imħallsin skont is-sena li twielet, jew 41 sena bollu l-imħallsin. U tiddeċidi li ma teqafx ta' 61 sena u tibqa' taħdem. U l-età pensjonabbli tagħha hija 65 sena. F'dak il-każ il-pensjoni tal-persuna tiżdied bi 23%. Jekk tiddeċidi li tieqaf ta' 62 tiżdied b'5%, jekk tiddeċidi li tieqaf ta' 63 tiżdied b'10%, jekk tiddeċidi li tieqaf ta' 64 sena tiżdied b'16.5%. F'dak il-każ jekk imbagħad tiddeċidi li tieqaf ta' 65 sena il-pensjoni tiżdiedlek bi 23%. Dik it-top-up jiġifieri. Eżatt, dik hija t-top-up li qed jirreferi s-sinjur jew is-sinjura. Okay. Xi ħadd ieħor jien irtirajt ta' 63 u ta' 62 bdejt nirċievi il-pensjoni wkoll. Stajt irtirajt ta' 61 għax kellu 41 sena bollu l-imħallsin. Jien intitolat għal 5% żieda fil-pension billi maħħaġ pensjoni ta' 61 u ħatta ta' 62 di twildet fis-56. Eżattament. Il-każ iċċekkjajnih mhux ħanerġa' nfisser dali għadni kemm fissirt, fil-verità ċċekkjajna l-pensjoni qed jirċievi il-pensjoni kif suppost il-massimu ta' żewġ terzi inkluż il-5%. Il-5% hija ferrata. Meta ngħidu l-5% tkun inkluża ferrata, ħanati eżempju li jifhimni kulħadd. Jekk inti tkun ħaqqek 100 euro, ħadd irċievi 105. Ekku. Jekk inti ħaqqek 100 euro imma bqajt taħdem 64 sena, ħadd irċievi 116 u 50 cents. Jekk bqajt taħdem sa 65 sena flok il-100 euro tirċievi 123 euro, jiġifieri dak il-persentaġġ jiżdied ma' dak li jkun ħaqqek. Mela, l-aħħar SMS għax qed jgħidu nasarilna l-ħin 50617000 jekk intom tixtiequ li tagħmlu kuntatt magħna, nieħdu gost nisimgħu minn għandkom dejjem infakkarkom ibagħtu n-numru tal-karta tal-identità kif qed jiġri u forsi nnotajtu George qed jagħti risposta definittiva lil dawn is-sinjuri għaliex kollha batulna n-numru tal-SMS. X'għadd qalilna used to be employed with the Education Department and my last pension was 1,116 cents. I used to work in 1974 and worked for 40 years without any break in service. Other teachers who worked less years than me received a higher pension than me. I retired at 61 years of age. Tatna n-numru tal-karta tal-identità. I would appreciate if you will check if I should be receiving more money. I started work pre-1979 and got married in October 1979. I kept my seniority throughout my career, but I only got one pension. Mela, f'dak il-każ il-pensjoni ċekkjajnija. Pensjoni qiegħda titħallas b'mod korrett. M'għandix żidiet dak li refera s-sinjura qabel tat-top-up, m'għandix żidiet ta' 5%, 10%, 16.5% jew 23% minħabba li għażlet li tieqaf taħdem ta' 61 sena u allura
minkejja li kellha biżejjed bolol ma baqgħetx taħdem. Minħabba li ma baqgħetx taħdem ma jistax ikollha il-percentage increase għax aħna hekk nafuha internament, il-percentage increase fil-pensjoni. Fil-verità għaltinna there teachers who worked less years than me receive a higher pension. Imma jista' jkun dawk it-teachers li qed tirreferi għalihom il-sħaba baqgħu jaħdmu sa 62, sa 63, sa 64 jew sa 65. U allura hemmhekk ikun hemm iżjeda fil-persentaġġ minħabba li jkunu baqgħu jaħdmu u kellhom biżejjed bolol imħallsin sa l-età ta' 61. Dik tagħmel id-differenza. Dik tagħmel id-differenza. Importanti li niċċekkjaw li jkollna l-bolol kollha skont l-età naturalment anki fuq il-pensjoni tat-teżor il-biċċa l-aħħar biċċa ta' mistoqsija li għamlet qegħdin jiċċekkjawla min-naħa tal-sezzjoni konċernata u se jkunu qegħdin ikellmuha f'dak ir-rigward. Ħalli jgħidula għal xiex ma kienx ħaqqa. Tajjeb, wasalna biex nikkonkludu qed jgħidu li sarilna l-ħin l-aħħar SMS. Xaħat għallinna jien nixtieq inbih garax u qed nibża li jaqtaw li xi ħaġa mill-pensjoni. Jien ma nieħux tal-mart, nieħu supplementari. Twildet fis-61. Mela, il-koppja jirċievu pensjoni tal-bolla. Tajjeb illi niddistingwu illi l-adwar is-sigurtà soċjali jħallas dawk li huma benefiċċji pensjonijiet assistenzi li jitħallsu skont il-bolol li għandek imħallsin, imbagħad hemm dawk il-benefiċċji assistenzi u pensjonijiet illi jitħallsu lil min hu vulnerabbli u f'ħajtu ma setax iħallas il-bolol. Dawn it-tieni parti li qed ngħid dawk bil-forsi tissodisfa' means test. Fil-każ tas-sinjuri billi jirċievu pensjoni u ħallsu l-bolla għalija jistgħu bibijaw il-garax u ma jkollhom l-ebda problema fil-pensjoni tagħhom. Kull min imma jkun qed jieħu means tested benefit, ġifieri għajnuna soċjali jew inkella pensjoni ta' relief, ħalli jifhimni kulħadd, hemmhekk trid tissodisfa l-means test jekk inti single sa 14,000 euro kapital, jekk koppja sa 23,300 bħala kapital. Jekk imbagħad ikollok xi proprjetà oħra apparti li l-proprjetà li tgħix fiha li tkun għandek jew inkella tkun sa tbieħħa, hemmhekk kapaċi dak il-kapital tiegħek jikber u allura ma jkunx għadek ħaqek li titħallas l-għajnuna soċjali jew l-age pension mhux kontributorja. U hemmhekk fissirna wkoll anki xi tfisser meta jkollok pensjoni li tkun ta' dritt tal-persuna tkun ħalset il-bolla jew inkella pensjoni illi toħodha minħabba naturalment anki safety net tal-pajjiż. Ekku. Telespettaturi tagħna jekk ikunu jixtiequ jkunu jafu aktar 506700. George ikun magħna kull ġimgħa u allura nerġgħu niltaqgħu miegħu bħal minn tim. George, grazzi mill-qalb anki tal-paċenzja li tieħdu bina u bit-telespettaturi għaliex qed nagħtu servizz. Grazzi. Aħna ftit tarif pubbliċitarju notar qiegħed magħna allura ħanibdew nitkellmu dwar xogħol notarili.